Il-Gvern se jinvesti 7 miljun euro fuq medda ta' 3 snin sabiex Darbjorn f'Ħażebbuġ tkun tista' tkompli toffri s-servizzi tagħha li residenti bi problemi neuroloġiċi severi. Dan se jsir permezz ta' ftehim li ntlaħaq bell-Aġenzija Support u l-Fondazzjoni ALS Malta immexxija minn Bjorn Formosa. Dan il-ftehim li ġie ffirmat fil-preżenza tal-Ministru responsabbli mill-inklużjoni u l-volontarjat Giulia Farrugia Portelli se jara li Darbjorn tkompli tkabbar il-firxa ta' servizzi lil persuni b'diżabilitajiet differenti. Permezz ta' dan il-ftehim se jkunu qed jibbenefikaw b'30 persuna f'Darbjorn f'Ħażebbuġ li nfetħet ftit ġimgħat mill-Prim Ministru Roberta Bela. Dan apparti mill-fatt li l-fondazzjoni diġà toffri 13 il-sodda oħra f'Darbjorn ħal-qormi. Kif spjega tajjeb il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support Oliver Scicluna, il-Fondazzjoni ALS Malta hija impenjata li toffri servizz fuq bażi ta' 24 siegħa kuljum lir residenti u tipprovdihom bi programm holistiku li jissodisfa il-bżonnijiet tagħhom, inkluż kura residenzjali u assistenza fl-aspetti mediċi, soċjali u psikoloġiċi fost oħrajn. L-għan tal-Aġenzija Support f'dan l-arranġament huwa li tara li tirreferi persuni li jkollhom bżonn dan is-servizz speċifiku, servizz speċjalizzat u wara meta l-persuna tiġi tkun qed tagħmel tranzizzjoni għal ġewwa Darbjorn ikomplu jagħmlu follow-ups il-professjonisti tagħna biex ovvjament naraw li jkunu qed jgħixu b'mod adekwat, ikunu qed jirċievu servizz adattat għalihom u wkoll jekk inqala xi ħaġa nkunu qed nidħlu wkoll bħala aġenzija biex nissapportjaw l-amministrazzjoni ta' Darbjorn biex il-persuna tkun tista' tkompli tgħix b'mod indipendenti. Ġie spjegat ukoll li se tingħata priorità lil persuni b'diżabilità minħabba kundizzjonijiet neuroloġiċi severi bħal ALS, multiple sclerosis, Parkinson's disease, cerebral palsy, Huntington's disease u kundizzjonijiet severi marbutin mal-puplesija fost oħrajn. Darbjorn ser toffri wkoll servizzi ta' respite biex il-qraba li jtuħsieb il-persuni b'dan il-mard f'darhom ikolhom serħan il-moħħ ta' kura professjonali meta ma jkunux jistgħu jieħdu ħsiebhom għal xi żmien. Il-Ministru Giulia Farrugia Portelli tkellmet dwar l-impenn tal-Gvern li jibqa' jkun ta' spalla finanzjarja laqdiet simili. Dan il-ftehim juri kemm verament dan il-Gvern jemmen fl-għaqdiet volontarji f'pajjiżna u kemm narawhom ukoll bħala sieħeb strateġiku fl-investimenti li dan il-pajjiż iħoss li għandu jagħmel fis-settur tad-diżabilità. Bjorn Formosa wkoll tal-kummenti tiegħu u ringrazzja lill gvern għal dan l-investiment li permezz tiegħu il-ħolma li kellu se tibqa' għaddejja. Looking forward li nkomplu naħdmu fl-imkien biex ħafna iktar nies ikunu jistgħu jirċievu dan il-ħadħana. Grazzi ħafna li kulħadd. L-iffirmar tal-ftehim sar mis-Segretarju Permanenti tal-Ministeru għall-Inklusjoni, l-Volontarjat u d-Drittijiet tal-Konsumatur Nancy Caruana minn Bjorn Formosa l-Fondazzjoni ALS Malta u mill-Kap Eżekuttiv ta' Aġenzija Support Oliver Scicluna.